Mela, nsellem il-followers tagħna, illum għandna programm ieħor u ħan niddiskutu l-elezzjonijiet tal-Amerika. Mi għandi lil Malcolm Sejkel, opinjonista u prezentatur u ġurnalist ukoll. Ma ġembu għandna lil Gerald Fenech, ġurnalist. Sellimlek. U naħa l-oħra għandi il-Salvo Mallija, artist pensjonat. Pensjonat! U nibdew minnaw. L-elezzjoni li labaħ bit-kaxkira Trump, għanetek, kaxkira, li jessa għandek il-senat. Mish kaxkira? Issa istanat deliku. Landslide. Landslide. Le, ma miex landslide. Landslide. Mela, ħanibdew. Ma tifmux fis-suġġett. Tajjeb. Rispett kollu. U bat tibdew tajdu landslide, min landslide xej. Tajjeb, mela, rebħa kbira li comeback ta' Trump. Biċċa Ejja, la rebħa li Al-Kamala. Comeback ta' Trump, rabaħ il-vot popolari, rabaħ il-Senat, u wis probabli anke l-Kamra. Il-Kamra għadna ma nafux. Mela landslide. Tajjeb, issa, marufa jek biex laqwa comeback ta' kull president ta' kull żmien. Tajjeb, ġifiri. U darba biss ġrad. Mela, ħallin nibdew nibda b'Malcolm. X'taħseb inti minn din rebħa Malcolm? Le, jena naħseb in-nies l-Amerikani votaw li fl-aħħar mill-aħħar naħseb il-priorità tagħhom kienet li Trump dejjem qal li ħajaħdem għal pajjiżu u ma joqgħodx jindaħal f'ħafna pajjiżi oħra kif kienu qed jagħmlu Biden u Harris l-amministrazzjoni tagħhom. Volderi Trump tista' tgħid huwa għawdi trend issa nazzjonalista li sa reġgħet ġejja mad-dinja kollha fl-aħħar mill-aħħar fl-Ewropa wkoll. Ma naqbilx miegħek tajn, kompli. U ma kif forsi l-kelma nazzjonalista hija ngħidu dik li l-interess tal-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar jiġi l-ewwel u qabel kollox l-Amerika li huwa pajjiż enormi m'għandux għalfejn jiddependi ta' fuq ċertu affarijiet fuq pajjiżi oħra li m'hemmx interess għall-Amerikani. L-Amerikani kienu qed jonfqu biljuni ta' flus bħalissa biex jibgħatu armamenti u jiġġieldu gwerra lem u gwerra lew u mbagħad l-affarijiet domestiċi jibdew jintesew. U dej narawha bħalma jiġri anke Malta u pajjiżi oħra. Mela sewwa jkollok il-poplu tal-pajjiż. Il-gvern jisraq ikisser ħawwat u jgerfex. Mbagħad wevi Malta jew. Min jab sittenerja. Mbagħad ikollok in-nies li ikun hemm miljuni li forsi daqqas jaffordjaw biex ikollhom ikellu housing sura. Volder imbagħad in-nies jibdew jiddejqu hekk ħajaraw iċ-ċans li ħajibdlu kif skont inti Trump ħajġib dal-utopja li qed tgħidu ġifieri kulħadd ħajelimina l-faqar fl-Istati Uniti. Il-faqar ma jistax mara xi kollha ġifieri xaħat ma jistaħat jaqret il-faqar kompletament, imma il-sinjal li kieku n-nies qegħdin tajjeb jivvotaw. Gerald, mill-utopja. L-utopja, l-oriġinijiet li jgħidu l-utopja huma l-Marxisti. Il-Marxisti dik il-weakness tagħhom li daw dejjem wedu ġenna fl-art. Ġenna fl-art qatt ma tista' ssir. Min iwedek daw l-affarijiet he's a conman, żgur. U l-Marxisti huma conman. Issa Kamala Harris u Biden huma Marxisti. Ġifieri hekk hemm xi ħadd li huwa jagħti wieħed utopja kien. Le huma Marxisti. Marxisti, mela mhux Marxisti. Qed tajt il-ħmerijiet dispjaċini. Għajda li mhux Marxisti. Mhumiex Marxisti. Tista' tispjega li għaliex Għalli inti għalfejn huma Marxisti l-ewwel. Mela ma nispjegalek x'huma Marxisti. Mela ma nispjegalek x'huma Marxisti. Ara ngħidlek, hekk tara il-programm kollu tagħhom, kollu kemm hu Marxista, kollu favur li kulħadd jidħol bl-addoċċ ħadd jagħmel li jrid. Mhu veru xejn ta'. Mhux veru xejn. X'mu veru xejn. Inti għaliex taħseb li għaliex in-nies għażlu lil Trump? Għax in-nies xebgħu bil-woke. U l-woke kull ma hu repackaging tal-Marxismu tas-sebgħinijiet u repackaging tal-postmodernizm u llum l-aħħar dak tiegħu jgħadi il-woke. Għalhekk in-nies xebgħu għax xebgħu li raġel li bes mara jidħol fil-bathroom ta' għalhekk ta' xiex taħseb li votaw għax in-nies xebgħu bil-konfużjoni, in-nies reġgħu iridu l-ordni.
U għet nittama jien, u naħseb diġa nħoss ċertu sintomi, li l-Ewropa se titallima dell-elezzjoni, ma nistawx nibqaw kull biċċa minoranza li tiddeċidi xi ħaġa hi, irdu kulħadd bil-fors imbor ngħidu iva għandhom raġuni kalla jibda jgħidu li razzist, jew jibda jgħidu li jiena ma nafx. Ma Trump u jiena għax ħadd naqra bin-nofsa. Jiena sarbat jimilu Trump kont ma nistax għalih. Kan li naraħ u għadni sissa ma nifilħux naraħ ġifieri, imma jiena nallek il-verda għamilt naqra crash course biddu rebaħ l-elezzjoni. X'għadda ħaġa ġara, hemm xi ħaġa hemm. Jiena l-politika Amerikana ma konx nifhimha, għax kont naf li kien hemm il-left u right, onestament kont narhom ishom l-istess da. Però meta bdejt il-fitri u bdejt niskopri. Da bdejt niskopri, bdejt nara daqsxejn fuq ġifieri u nara da. 3/4 mill-li għajdu fuq huwa character assassination fina ħafna għala Marxista u għalhekk daw Marxisti Harris ħana lek huwa Marxisti daw. Harris taf x'inhu l-forte tagħha x'inha sewda u mara. Mhux kemm jiena tajba, għax għalihom daw għalihom mhux importanti kemm inti tajjeb, jekk intix kapaċi le, jekk jiena mara u jiena sewda, jekk mhux tivotalix mela inti miżoġenu sewwa u razzist. Dawk huma il-Marxisti. Il-Marxisti il-ġodda, il-woke, il-postmodernist. ċans jirbatti. Ġerat, fidej. Mux sen il-ribatti, jina kol maħan. Le, tistendik jien. Mux sen il-ribatti, għax inti għandek l-opinjoni tija. Le, mux opinjoni, il-kampanja ta' Democratic Party ma kienieċ da. Ovvjament kienet ħempert ħabba l-fat li Biden ma kienx tajjeb, un bat kienet laqqassaret il-convention, un bat kien hemm Harris. Jiena mhux qed ngħid li Harris kienet xi kandidata speċjali, jiġifieri. Le, fil-fatt, Biden tax kemm ħadd pjaċir meta. Le, ġifieri. Fair enough, ġifieri ma kien xina mhux qed ngħid li kienet. Imma anzi fiċ-ċirkustanzi, anzi ma qed mhux ħażin. Jiksib laħat mhux aħjar jiena però ma kienet kien iktar qawwi. Ma da mhux jgħidu l-parti biex forsi għal-character assassination jien niftakar u forsi ma nafx salvu tafx. L-elezzjoni l-oħra meta kien għadu President Trump, il-medja kollha kienu jgħidu li da mentalment marit. Biden bdejna narawh, biex taħtu kien joqsu. Kien jagħmilha ma nindunawx. U għalla jbierek il-medja kollha internazzjonali jivolder il-mainstream. Da għalla jbierek għadħat ma kellu l-gazz jgħidlu isma' jgħidlu inti r-reżen jgħidlu m'intix you're not fit for purpose. Li fl-aħħar endunaw li dak ħajħallu hemmhekk ħajjeħdu tkaxkira tal-bambin. Ħana li kiena bil-Malti niġnaw l-om il-Biden, mux Biden u anka Kamala Harris, daw l-affetti nisibom fajt ta' tfal mux importanti li kim senili u dan. Jiena li nixtieq naf jiena. Xem daqshekk ħażin fi Trump. Mhux jekk. Xem, ver, ħankun onest, ħanajdlek, jiena ħobna daw tal-merder. U da kultant ikun wieħed qed jgħaddi ġuri li x'qatel il-xaħ. Jekk inti U l-avukat għandu xejn ħażin. Le, stens sekond. Jiena naħseb kompletament il-kontra tiegħek. Inti hekk suppost tittiri opinjoni. Għajdi għaliex, għalhekk qiegħed int, għalhekk ġurnalist. Mela, u daw it-tip tal-ister tal-merdi, kultant jinserta xaħta antipatku għal. Le, som da. Permetti. Kiena ngħidlek li Trump akkużat berba akkużi insurrection li marmar ma prostituta, insomma, eccetera, eccetera. Inti taf xi politiku Amerikan jew tad-dinja kollha li ma marx. Naf wieħed ta' jiena x'naf marma prostituta għadda l-ħabiba. Għal ir-rebaħ Trump isogħdu. Ma d-argumenti. L-argumenti qed li kollox tajjeb. Le mhux qed ngħidlek ma biex grazzja miegħu ma naħmlux. Jien qed ngħidlek ma kelli grazzja miegħu assolutament xejn u għadni s'issa ma il-vot popolari, da, rebħu kord id-dar, biex 2016, da ma rebħu. Għax ovvjament, ġara, weak candidate. Issa, mela ħan ispjega daqxie kif il-sistema. Mela, inti għandek, kif forsi wieħed jara, għandek, per eżempju, għandek 50 stat, ġivri 40 minna mhumiex kompetittivi, kollha nkunu nafu fejn sejrin. Nafu fejn ħajmorru dejjem. Issa, għambat għandek isu 7 stati, d-darba 7 kienu għax bedaw joqsu l-istati kompetittivi li kienu pjuttost bilanċjati. Hemmhekk Trump għamel kampanja tajba ħafna fl-opinjoni tiegħi li target għal white working class,
li huma rrabjati bis kif qed tajt inti li tħossuhom l-incomes tagħhom naqsu, li qed tħossuhom short change mill-gvern li daħlulhom l-immigranti, eċetera, u attakka dawk. U allura mbagħad kellu biżejjed voti biex jeleb id-Democrats. Issa, fi strongholds demokratiċi bħal pereżempju Wisconsin u Michigan, il-differenza ma kienx kbira, kienet xi 30,000 bħalma kienet l-aħħar darba favur Biden. Ġifieri. Trump kull ma għamel. Li ma bej 4 miljun vot għandek 30,000 vantaġġ huwa ftit. Ara pereżempju fi Florida Trump mara eċċezzjonali tajjeb. Ġab xi 12% iktar minn mill-da. Ġifieri, hemmhekk wieħed kien inti ġajaf wara satej li spiċċaw jivvotaw kien inti ġajaf li Trump se joħodha. Ma tifhammek li mirakulus kien da riżultatu. Li imma mbagħad pereżempju il-Latinos ma kinux konvinti mid-Democrats. Ġifieri daw ħafna minnhom issa jew undocumented. Il-komunità tagħhom hemm min jivvota, hemm ħafna minnhom undocumented daw. Daw għalilhom ħajkeċċihom da ġifieri. Mela saw jagħmel. Le ġifieri l-Latinos xorta taw il-Trump. Ma tifhem għaliex, ħanellek għaliex. Iva għaliex. Tifhem għaliex u għaliex naqbel ma Trump. Għaliex da min sejbaqt l-ewwel, min sejbaqt l-ewwel għax qed jitlu l-legali. Il-Latinos għax qed jieħdu isam ħażin u se jaħdulhom ix-xogħol. Suwed pereżempju U x-xogħol is-suwed l-istess ħaġa. Is-Suwed pereżempju. Mela r-rax għandu ħażin dar raġel. Saru anki kommentarji. Mar ma prostituta fi 2006. Ħaġa oħra. Jiena l-iktar ħaġa serja naħseb hija tal-insurrection tal-6 January. Issa inti tista' tgħidli li ma kienx vera. Onestament ma nafx. Ma nafx li kien hemm insurrection u tax kien ta' kbira jgħidu rrabjajt. Jiena kont naħseb bħalek eżatt kif taħseb int ta' ġifieri u għad ndir niddokumentaru fuq għadi. Però naħseb li minn li sarim da kien hemm min ħaseb li kien hemm xi babis. Ma nafx. Jiena jekk għamel insurrection ġifieri għax moġbux ir-riżultat, jien kontrih. M'għandix kontrih, sissa kontrih. Ikkonċedija mbagħad l-elezzjoni Trump alla volja kien hemm konċedijiex kien hemm dik il-kwestjoni. Mbagħad ikkonċedija. Le għadhom sallum jgħidu li huma. Imma ġifieri besides that. Eżempju, let nisprova nispjegalek għalfej rebaħ bdil-maġġoranza Trump. Eżempju, Suwed ma jeħdux pjaċir, il-ġiel Suwed ma jeħdux pjaċir li jkun hemm mara tmexxihom sewda. Fimt, ġvidi kienem dil-tip ta' kalċa. Viva. Fil-fatti il-vot. Ġiri sajtom mizzoġeni, ġiviri bħal għalula miex jisimu. Viva. Ġiviri s-suwat mizzoġeni. Jek għet jgħajdu, l-ġisuwat kolla mizzoġeni. Kolla. Hemm dil-opinjoni. Għax il-maġġoranza qed nitkellmu. Le, mbagħad pereżempju tara l-voti kif kienu il-mail vote tas-Suwed tad-Demokrats naqas xi 10%. Ġifieri tispjega ħabba fek. Imma mhux ħabba fek, biss jiena nispjega. Għax l-ekonomija fl-aħħar il-flus. Il-vot tad-Demokrat. Ħana għallek ġdejja. Dik hija parti minna tnajdlek, hija parti minna. Parti kbira l-ekonomija wkoll, għax inti meta rajt l-exit polls, l-iktar li kienu importanti jidir li l-ekonomija u d-demokrazija ġifieri. Ġifieri daw għal xi raġuni jaħsbu li Trump qed isalva d-demokrazija, dik hija. Min qed jaħseb? Il-poplu Amerikan. Ment l-oħra jgħidu bil-maqlub. Jiena dik li nista' fejnu Tanju Hitler, fejn nixtieq nara fejnu Tanju Hitler, jen xin sissa ma rajtux imkien. Jien dik li ma nistax. Ismawni, permettu dar raġel nispjega li vera x'hekk nara ħażin. Jiena qasi li ġimata li qed nara il-Trump tiegħu. Sabti lu biha kon naħseb imma dal-mostru. X'kien li qed jagħmlu daqshekk mostru? Diet attika. Għax marma mara fit-2006, għax meta fittix dik biss sibtien. U li jumbat għamel xi kumpanija biex ħallasa biex jżomm il-ħalqa ma. Għax li bħal ma kien għamlu l-Michael Jackson, u ma nafx kemm nies. Kien hemm nies. Ġi akkużat ta' frodi. Ma flus. Imma jiena kelli l-impressjoni onestament għalli ma konx nafx għaddej. Ma daħjem. Ma dik hija sekondarja. Meta kien president. Imma dejta ta' 2016 imma mara. Il-poplu ma ffettwatux. Dik ir-risposta. Għax kważi kulħadd Clinton, kif qal Salvo, dik Clinton. Ġol White House. Johnson kien akkużat ta' murder ta' dak kieku ma sarx president kien ħabs jispiċċa Johnson. Jiena naħseb li attwalment il-nies idejjaqhom. L-iktar istisab qed idejqu lili.
dawk il-ħafna dimostrazzjonijiet favur il-Palestinjani. U l-kulħadd xebbaw il-kulħadd dak kienu numru żgħar ta' nies sewa motija rrieħ minn Biden u minna u minn xisimgħu għax dik il-problema dak li dejjaqhom in-nies dejjaqhom ħafna tal-gender u dan-nek. Da dejjaqhom in-nies inna laqas inflation. Li deħlin kemm għalla ħalaq barranin u ma nafux minn huma. It-telfa fuq Kalifornja naqsa xi 4%. Żgur li dik oħra pereżempju Kalifornja, żgur għax kien hemm ħafna iktar nies, kien hemm white working class men li kien it-target ukoll anke Elon Musk kellhom strateġija kbira biex jittargetjaw dawk il-voti li marru ħafna favur Trump. New York pereżempju, New York is-soltu Democrats jirpob xi 18 punt. Id-darba xar punti biss. Anke dak ir-rally ta' Madison Square Garden kien jiġifieri suċċess kbir. New York imma tafx ġara meta kemm alla ħala emigrat. U nies jordu fil-parks barra, smajthom jgħiduha. Jien ma jistax naħalli t-tifel joħroġ ilha barra di għax hemm l-immigrati. Jien naħseb fl-aħħar mill-aħħar li qed New Jersey wkoll pereżempju naqnafsu jien naħseb li qed Allora daw mhux Marxisti. Da li għet. Mela m'għandux xasa. Mela m'għandux xasa. Li għet jgħid Salvu naħseb l-affarijiet li dej un-nies hemmhekk qed idejqu fl-aħħar mill-aħħar in-nies il-Malta. Malta l-Ewropa. Kollha. Inti li jkollok nies deħlin bla dokumenta ħadd ma jafna. U kif qal Salvu l-iktar li jdejqu li n-nies bħalhom. Jien nitkellem hawn Malta. Għax hawn kemm Alla ħalaq Indjani minn kollhom kienu. Jekk titkellem magħhom daw, x'jgħidulek l-ewwel ħaġa, it's not fair jien għamilt kollox kif suppost biex ġejta u ħallas il-flus. U jiġejna ieħor jaħdem bla ktib tax-xogħol, bla karti, daw miljuni hemm l-Amerika minnhom. 12 miljuni. Minn hekk voldiri daw ikollok imbagħad tiżdied ovvjament il-kriminalità ġoffiż. Daħlu ma miljun kriminali l-istess, fl-aħħar mill-aħħar daw ma jridux gwerer. Għal ħaddieħor min irid gwerra. Il-gwerra meta jibqa' l-ħadd taħseb wara kemm toqgħod tiġġielida għal ħaddieħor. Ma jridux. Dak argument ieħor ħana nixtieq insem. Ma jien naħseb in-nies. Jiena naħseb personalment naħseb il-gwerer ma affettwawhomx l-Amerika. Forsi li affettwaw f'Michigan pereżempju. L-Arab Americans jistoltu parti jew ma votawx. Jiena għalija jekk ikollok il-gvern tal-pajjiż u minnu. Eżempju, inkluż Malta, ma la flus għal xi ħaġa bżonn juża m'għandniex. U biex naħarqu l-miljuni. Fil-każ tal-Amerika forsi fi gwerra hekk kollu, jien kif nkun ħaddiem hemmhekk. Qed jien ħa nivvota alla. Jew l-oħra. Għax hawnhekk naf li opinjoni differenti. U għalkemm forsi qegħdin tlieta ħanejtek iktar imxi bil-lejn Trump. Imma fl-istess kien aħna għandna ma naqblux. Ma naqblux. Ħafna affarijiet ma naqblux. Per eżempju, Malcolm naħseb iktar do the right, ħanejtek, naħseb. Ġifieri, Malcolm inti id-dinja sejra lejn ir-right. Issa sejra anke lejn far right. Issa Trump trid tħobbu tibgħodu. Taf ġieħ qaddiżi. Kif? L-Ewropa mhux lejn right. Le, mhux veru, ta' minn qed jgħidu li far right. Il-far left qed jgħidu li far right, għax qed taħbes għall-pajjiż qed jgħidu li jiena faxxist. Sera lejn right. Mela le, ma raċċetta. Ħanejlek jien iktar mill-right u le. Titmur Fej suppost. Fin-nofs. Jiena ma dak nista' naqbel ma sal. Fin-nofs. Issa aħna morna. To the far left. Voldri ma jistax ikun. Morna to the far left. Ma jistax ma jistax ikun inti. Bdietu. Il-biraħ għanna trionf. Inti ma jistax ikun. Ma t-tinkwetak il-perikoloż dan tal-lemin ta' Trump? Jien nemmel l-natura fl-axħar. Ara, l-natura fl-axħar mill-axħar dejjem terranġa l-affarijiet wieħeda. Ħadd ma jista' jgħid. U minn hemm minnaw l-affarijiet jitranġaw dejjem. Inti li għandek kif Salvu. Jien xi ġifieri għandna llum il-ġurnata kif jitkellmu ġenituri ma jaqblux ma ċertu affarijiet daw. Hemm barra minn Malta anke jeħdulek it-tfal. Il-white supremacy tinkwetak pereżempju?
L-white supremacy l-Amerika daqs kemm minn kollox hemm. Din anka tiet għal-white supremacy. Ħanejdlek x'in il-white supremacy. Hemm xi ġifieri. Mor xi Mississippi. Alabama. Hija veru ikun hemm pockets, jkun hemm. Imma ma come on. Biex ngħidla li għatem il-white supremacy l-Amerika llum. Bħal meta kien hemm il-Ku Klux Klan tal-lum. Najt li nara jien. Dan ċerta s-suġġetti. Dan ċerta s-suġġetti għaj, anki fit-teżi fuq hekk għamiltina fuq l-elezzjoni Amerikana coverage Malta, suġġett ħafna fuq racial tensions u dawn l-affarijiet, kodba fuq is-suġġett. L-Amerika hemm subtle racism li anki qed jippruvaw ineħħulhom id-dritt tal-vot il-minorities bil-mod. Jagħmlu redistricting pereżempju ta' ċertu distretti. Imma din jistax li jeda. Imma li s-sorry, jena nara ħafna podcast. Ta' suwed. Kiena l-iktar li nadaw l-affarijiet. Ta' suwed. Allora kieku da mux għat jgħidu għadaw id-diskren. Bil-maqlub, ta' dak mal-li jaraw. Bil-maqlub għat jgħidu. Kienx jizmin. Imma l-lum għak t-sir ġeneral. Ma nistax naqbel ma ġerat li ejja ngħidu ġewwa l-Amerika sewwa. Kemm il-darba nisimgħuha. Kenna l-Obama, kenna l-Obama, kenna l-Kamala issa, daw imorru jappellaw. Isma s-suwet ivvotaw lilna. Timmaġinaw il-Trump jgħid il-bojot, isma l-bojot ivvotaw li kieku razzizmu. Bil-maqlub, kollox bil-maqlub. Bil-maqlub jgħat il-razzizmu. Ellum. Għax kien tabjat you're discriminated against. Ellum jgħidu l-ek da votalna, għax iswet u għax mara. X'għandu xaqsa? Jien vota l-intelligenza. Jiena il-Prim Ministru li kien hemm tal-Ingilterra liħor li oriġin Indjana jien kien joġobni. Ejju, naqbel miegħu. Ħafna mill-prinċipji li hemmenu. U dejjem ma kellix problema bih. Kien jismu dak. Imma Sadik kanna ta' Londra. Ma jistax għalih. Issa domanda lil-Ġerald. Il-woke. Taħseb li qegħdin itelfu ħafna l-demokratiċi? Issa jena mort fuq white supremacy. Issa ħadna ġammu fuq xelluk estrem li huma l-wok. Daw qegħdin fil-ferma tiegħi. Qegħdin jagħmlu ħsara. Inti taħseb da qegħdin jagħmlu ħsara, daqskemm qegħdin jagħmlu ħsara minna ħal white supremacy u dawn right extreme right lill-Repubblikani? Le, ġifieri dik hija wkoll ħaġa li ddejjaq in-nies qiegħda. Ġifieri dik hija naħseb kellha effett ukoll il-kwistjoni ta' transgender, pereżempju, il-kwistjoni tal-abort, ġifiri, però mbagħad għandek fl-Amerika għandek dal-fenomenu ġifiri li l-abort huwa meqjus bħala reproductive right f'ħafna stati, ġifiri. Ma dik u kien hemm stati pereżempju li votaw favur Trump, però xorta il-proposition biex ikun l-abort fil-Costitution għaddiet, ġifiri. Però fil-fatt la tissemmija Trump ma qalx ismajna. Ma naħħal abort. Trump qal. Jiena sanħal l-istati deċidu ma x'jagħmlu. Li demokrazija. Li wara kollox hu. Issa l-influenza saqsija kulħadd imta minn Melkin. L-influenza tal-Elon Musk. X'taħseb li Le, jien ma naħseb jiena minn ikun dan iddikjara li want to woke. M'hemmx. Jien naqbel miegħu, Volderi 100%. Jien għalija n-nazzizmu l-ġdid. Huwa il-woke. Li daw ma jaċċettawx, għax huma jgħidu li huma demokratiċi. Però malli ma taqbilx magħhom f'xi ħaġa daw. Jgħidulek għax inti nazzist. Ejwa kulħadd nazzist. Volderi bniedem li huwa jienu Mario eżempju, Mario iktar minni kontra l-abort, jiena minn f'ċertu każijiet naqbel. Imma jien xi ġifieri għax Mario jgħid li hu kontra l-abort, jien jiġu daw li dan nazzista. Jien m'iniex reliġjuż, imma jien biex xi ħadd ta' kienet imur joqgħod jitlob il-Ġesu, nindaħallu jiena u ngħidlu le taħi inti nazzist. Għax daw hekk. Inti temmen li familja għandha tkun mara u raġel. Jien biex lilek ngħidlek nazzist. Għax temmenek. Għax temmenek. Daw hekk qed jagħmlu u jgħidu li huma demokratiċi meta daw huma l-iktar. Sezzjoni tal-poplu antidemokratika u n-nies issa indunaw. Ta' xi issa ħajqogħdu issa qejsu kif taqbad tgħid. Issa jitkellmu anke nies. Mal issa nkontrollabbli jiena dil-ġimgħa rajt Xiril ta' John Mallija kombinazzjoni kien hemm il-Ministru għaw Buttigieg jew. Dej Alla jbierek temmen li jekk xi ħadd ikabbar kanna biżejda jaħraq. Jaħraq.
b'min trid titnejjek. Votri, daw it-tip ta' nies għandna fil-Parlament. L-elezzjoni Amerikana. Le, ma ġib. Ma din fenomenu preżenti perikolus ħafna. Din hija t-tip ta' nies li huma ovvjament jgħidulhom il-woke. U l-Amerika hemm ħafna bħala, sfortunatament li għalihom jgħaddi kollox daw, sakemm ma tolqox lilhom, imbagħad hekk tolqot lilhom. Rridu l-liġijiet kollha tad-dinja. U dik hija l-problema tad-demokratiċi u sa ċertu punt anka tar-Repubblikani forsi fl-Amerika wkoll li sejħu ruhom hekk liberali. U jien nemmen biex nerġgħu forsi mmorru kuntest lokali anke nazzjonalisti għandhom Malta problema bihom. Għax minn għalihom biex ikunu bħal Labor qed jagħmlu l-istess. Taħseb Jiena fl-opinjoni tiegħi dis kwistjoni tal-woke qed teffettwa ħażin l-nies mhux qed jieħdu gost biha, ġifieri ovvjament. Jiena favur drittijiet legali, drittijiet ċivili għajdilhom li trid, però mbagħad li tipprova timponi qisu l-lifestyle tiegħek fuq ħadd ieħor li naħseb li qed jiġi fl-aħħar snin dal-ħafna anke gay pride pereżempju daw l-affarijiet, ġifieri qisu bil-fors titaqbel magħhom u tgħidilhom u ħaġa oħra pereżempju tiddejjaqnin. Usum huma biss iħobbu daw, jekk ma m'intix magħhom ma tħobbx. Ma tħobbx, eżatt. Mhux hekk Faxxist. Ġifieri hawnhekk qed naqblu. Jien naħseb fil-verità minnu moderat. Irrelevanti. Li mhux naqblu nixtieq nagħmilha ċara miegħu li għax jien qed ngħid il-woke u Kamala Harris għax tirrepreżenta l-woke. Ekku. Huma Marxisti. Sfortunatament. Huwa il-Marxismu ġdid. Saj għajdli da jiena bħala politika fl-Amerika jien nissapporti għad-Democratic Party. Ġifieri issa dik kienet in-nominees, għan-nomina ma kienx tajba. Ma kellhomx nominees, ġifieri jiena da issa qed titkellem ifhimni jekk inti pereżempju bħala ideoloġija u l-ideoloġija tagħhom u għax ġara li ġara fil-partit dak kien ukoll id-Democratic Party. Kien partit razzist. Il-problema tagħhom hi għax jiena qed ngħidlek li Obama baqa' jindaħal s'issa. Obama. Battentat id-display, mux ħarġuħ għax kellu ċertu karizma, issa fl-opinjoni tiegħi da meta kien president ma għamel xejn. Ma għamel karizma kellu. Kemm trid kellu karizma. Istennet Kennedy ieħor. Mala. Gwera kollox għamel. Daw il-Latinos u s-Suwed ħajġbru l-voti tagħhom. Eżatt. Metri mbagħad issa meta ssir analiżi jien naħseb il-Latinos. Jekk ma nantx rebaħhom Trump. Ngħidlek viċin ħafna ta' ġifieri. Jekk pereżempju Biden kienu 70-30, jien ngħidlek kienu 55-45. Ma jista' jkun ħasaqsi għal kulħadd. Għax tara fil-vot pereżempju ta' Nevada, ta' California, ta' Arizona, ta' Texas, ta' Florida, 12%. Ilu ma jkun hekk 12%, Florida minn żmien naħseb Ronald Reagan. Ilu ma Ma tiġa li biss eggot. 40 sena. Jena, hemm dil in-nies xebaw. Ejwa. Għattini net, tu jina fimni naħseb sakemm dan fil-gvern Trump. Kif kien Trump li kienet forsi ħażina li seta' telfu xi voti. L-statements tiegħu li kienu xi kultant jisbar. U jgħidu għan isu stess, ta' jgħidu għadana hekk li qabel Però naħseb jien. Iktar razzjonali kif kitkellem. Kien jirbaħ ħafna iktar. Però issa ejja. Jien ma nafx jien biex. Il-policies tiegħu naf li inti ma taqbilx miegħi. Jiena ħanajdlek, jiena bil-ftit. Irridu naraw kif jgħid. Eżatt, jien nista' ngħid meta qrajt x'kien fil-gvern. L-uniku president li ma kienx hemm gwerer. U nifhem għaliex, ħanellek għaliex, għax jien kif naraħ, ġifier mill-li rajt mill-li qatt nara dal-aħħar, da għandu sistema ġdida kif jiddilja, da jiddilja ta' businessman. He's not a career politician. Ġifieri hu ma jimxix bid-diplomazija u jimxi. Jgħidlek rajt kif int. Kif ekk jibdilek, il-dat tal-Korea ta' fuq ekk jibdilu, il-purin ekk jibdilu, rajt kif temnu, isma ħanerek fuq dik il-bicċa xo għan iftemu jew. Għana u inti ċedi bicċa, għanet il-daw ċedu bicċa da. Jek dak jajdlu li għeta martin ċedi, isma ħana l-ek sibi. Inta għamel li trit. Imma ksir bqa twebbes rasek, jena s-neġi għalikum farkek. Trump ekk jaħdem. Jena għandu najt, bil-fat li rajt issa. Ħadmet tal-4 snin. Ħadmet, għara tal-Izrael. Għamat mar, l-ambasċata r-poġġa Ġerusalem. Ġiet nejjek u Malta. Ġifiri, l-Arab naħseb huma
M'għandhomx jaħdu gost bl-azzjoni. Iskull li ta' Trump, ħanalek għalix le, għax meta niżel Trump u tala Biden, daw tom ir-rieħ. Tarriħ l-Russja, il-Russja li invadit l-ċismu, l-Ukrajina. Għax tom ir-rieħ Biden. Għalix għamlu 7 Ottubru il-Palestinjani, għax tom ir-rieħ Biden. Għalix l-Iranet jamlu l-arja? Għax tom ir-reħ Biden. Issa l-essa kolħat tibul taħdu. Dakin bħalma kien issa vera jistaw ma jaħmluħx, bħalma kien ġol Ewropa bellu skone, hobbu jew bodu kien negozjant. Li kapaxi negozja. Le, emma kien kapaxi negozja. Tetejlu lajt intervista tiegħu l-istess da Putin darba kien ħajidħol ġol Ġorġa xamlu xi ħaġa, xi attak fil-viċin kif l-Ukrajna kienu jagħmlu n-naħata fuq. Għal għamil sitzijati jemma Putin. Għallu għandek relazzjoni tajba mal-Amerika u l-Europa. Għallu għak attakka l-Ġorġa, għallu ħajspiċċa kollox. Għalla dar tira truppi. Ekka kon Biden xi għamel? Tijom l-armi. Ħalli jitfawlu iktar? Biden mux hekk għamel. Biden itek l-armi. Unbat jorbot l kidejk wara. Ejwa, mux hekk. L-ek imma b'dilit biz ta' Ejwa, mux hekk. Let's face it. Il-gwerra tal-Ukrajina se tagħtila l-ispiċċat. Għazbdiet, imma. Għax kago ħallewam jidġillu ma li tawlu l-F-16 daw kella ġifiri għatnejdu l-policy ta' Harris illi tkompli titfall flus l-Ukrajna biex t-defendi ruħa. Il-Harris, s-saċ ma kellix policy. Dik ma kellax. Ma dik il-policy li kella. Batajn l-Ukrajna. Dik il-policy li kella. Kellek kampanja ta' 3 xhur, ma kienet għalġej, ġifiri. Bazzikament daw ħarġuha għax hu ilu nku waħda li se toħroġ. Għax huma demokrats għamlu. Minn jgħid marruwar bija mill-li baħallu Biden. Le kieku ħareġ Biden kienu jkaxxu. Minn jgħid mar-retar. 3/4 tal-istati. Nitkellem Amerikan għalli marruar għalli jkun kienu marruar jalla ħallew il-Biden. Għalli għax da. Amma Biden għas kien jafxa li għati jgħix tafu da għandu l-età. Kienu double digits f'ċertu stati. Il-gap naqset. Jina li nixtieq speċi what's dal-mostru kollu, x'inżbajt nisma' Hitler ġdid u da seqret id-demokrazija. Hija l-medja, l-medja, il-Hitler huwa li semmejna hawnhekk, Voldri. Il-medja anka Ġerald ma jaqbilx magħna fuq din ix-xju sewwa. Jekk għall-argument Ġerald hemm barra jew x'imkien Ġerald naħseb inti wkoll ġie qalulek faxxist mhux hekk. Da minn kollox jaru, għax inti jekk ma taqbil xi ħaġa mal-mainstream media. Li donna daw saru jisom Alla. Taqbel magħhom f'kollox. Mela inti ħażin. U inti faxxist. Ma dik kollha this is all Ara, inti meta bniedem. Huma feroċi kontri, jiġifieri jekk inti mbagħad. Mhux jekk isalbu. Għattix għandu x'jaqsam il-woke mal-Marxismu. Għamin, ekkit-tini ċans nispiega għalek. Ma nasibx li l-woke huwa Marxist. Uhu, ħanellek għalix, ismani, u dokumentaruħek, ismani, mela, il-Marxisti realizzaw, ilhom li kienu realizzaw, l-ewwel net Marx, l-ewwel qatal ħafim sarnu kien, li il-ħaddiema qatt ma għamu. Il-ħaddiema qatt ma għamu kontra biex jieħdu l-fabriki fidejhom, il-ħaddiema dejjem baqgħu jridu u baqa' ma jistax jifhimha. U sar ħamsinijiet għadhom ma jistaw xifmu kif il-ħaddiema u Mark kien predicted li l-iktar pajjiżi li jkunu avvanzati hemmhekk l-ewwel mhux jqomu l-ħaddiema. Il-ħaddiema ma għamhom kien. Diġà falla il-komuniżmu meta mbagħad waqa' l-ħajta Berlin u ġara li ġara, il-komuniżmu falla kompletament. Mela allura politikament daw huma ideoloġija falluta. X'għamlu? They repackaged the whole thing. Qabduha fuq l-ambjent, qabduha fuq id-drittijiet ċivili, ma nafx ma qablux, qabduha fuq dawn l-affarijiet, and they repackage communism. Però l-intenzjoni finali x'inhi tal-komuniżmu? Li tkisser il-kapitalizmu, u minnu l-kapitalizmu il-West. Mela allura ħarġu b'din teorija staġda il-woke biex inkissru l-West b'mod għalhekk jidħol il-postmodernizm. Għax dabdew jużaw l-arti, l-kultura, il-radio, l-ektar Markuza, per eżempju, ħafna filosofi, dabdew jużaw l-arti, bdew jużaw l-kultura, bdew jużaw l-universitajiet, dik oħra, daw infiltraw l-universitajiet kollha Amerikani. Għalhekk spiċċajna kulħadd tiverżaq from the river to the sea. Għaliex għax il-Marxisti kollha, il-Marxisti kollha, they took over. Kollha left.
Allora x'ġara kellek u mbagħad sabiħa jedi ġifieri meta għandek il-Marxisti jagħti jingħaqdu ma la l-iktar reliġjon bigotta li teżisti fid-dinja, l-Iżlam. Ma mbagħad minna ħala ma nistaġibx jiena x'wara kollox. Kieku Hitler ma naqgħodx ma' Stalin, kieku tieni gwerra dinja ma ġratqat. Għalhekk għedlek jiena li l-woke huwa it's a repackaged Stalinism u Marxism, għax dak li hu inkissru l-West. X'tiġri wara? Ma importani ma basta nqerdu l-kapitalizmu. Issa biħa, sorry. Ma nasibx li d-demokrat imma qerdu jkissru l-kapitalizmu. Ejja ta' dawn huma the left of Sanders. Bill Gates, per eżempju. The left of, mux bil-forsa ġekun hemm spektrum. Sanders għal xi ħaġa. Spektrum sħiħda. Għax mhuwiex għax abbanduna l-core principles tiegħu demokratu. Għalulu inti għattajt il-ħmerijiet ġifieri. Imma dawn huma l-iktar estrem. Sanders huwa Marxist. Imma dawn huma. Ma hemm qegħdin The left of Sanders, they took over the party. That's the problem. Imma anka eżempju, all right għandek bħal Bill Gates u hekk vera. Segwi, Jiena smajt nara. Inti qed tajt 4 ilu ma kont kontra Trump, issa kif għadha sir tifhem x'hemm fid-Democratic Party, skużani ta'. Għax id-dokumentajt ruħi, ma nistax id-dokumentajt, hemm bżonn nagħmel teżi l-università. Ejwa, għamilta għandna ġimgħa, ħalifek ma narax, nista' ma nistax. Sorry, id-dolodu għetna dokumentar, u għet isweta b'ġurnalist. Da' skemmen fake news fil-YouTube. Ija ma dak daw jieħed huwa ta' Republicans ġifieri, l-istess ħaġa beda jgħid, diżappuntat. Għaliex, għax il-Republicans ġew sorry, l-ewwel għeddi permetti li sekonda. Di repackaging of x'ismu mhux qed ngħidha jindina tista' tfittixa fejn trid. Ġifieri dana mhux qed ngħidha, ma tngħid xejn segret tada, dak ta' iktar ftit YouTube. Tara wara 5 minuti ġifieri, li huwa repackaged, and it's obvious. It's obvious. Inti għandek dejjem l-oppressed u min jopprimi. Mela min jopprimi? Il-West. U min oppressed, il-minoranzi, l-Afrika. Da mhux marxismu. Elementi fil-partit li kunu forsi. Mhux forsi, da extreme this is Marxism. Li bena l-Amerika u bela l-Ewropa. U l-Ewropa b'daqqa waħda issa qed nindunaw. L-għol ma bdaw jindunaw kienu Sweden, l-iktar post-soċjalista li kellna fl-Ewropa. Dena nindunaw fl-axħar, imma dik l-istorja kollha. Sweden partijiet spiċċat. Dak l-Università Amerikani maqrudin kollha maqrudin madonna. U qed naraw il-livell ta' nies li ħireġ anke fid-dinja tax-xogħol. Voldri inti toħroġ b'digri mill-università ma taf xejn. Iżda kiblaħ. Għax stadi fuq ix-xahar isfar ta' għax għadda x'inti l-mentalità daw li qed idaħlu. Forsi dik il-mentalità komunista u kolli kulħadd l-istess, ma ninsor bir-rispett kollu, mela inti bravu u jien ignorant. Irid ikonna l-istess ċertifikat. Dik issiba Malta wkoll. Żgur le. L-istess ħaġa di, aħna jiena. X'isima di? Ejja. Mala, mhux hekk le Voldri imma di qed tiġri qed narawha fil-dik. Voldri aħna tinbaxxu l-istandard. Ara ħanajdlek. Biex kulħadd jgħaddi. Il-woke huwa virus li ilu ħafna u sabiħaj għalhekk il-Marxisti perikolużi għax huma jitlu bħalma kienu jitlu r-Rumani fi żmien il-Kristjani fi żmien Ruma. B'affarijiet sbieħ l-imħabba, kulħadd iħobb xulxin, kulħadd indaqs, egwaljanza, kulħadd flimkien. Kulħadd jaqbel magħhom fil-prinċipju. Daw hekk jitlu u mbagħad malli jieħdu l-poter f'idejhom joħorġu bil-inkwiżizzjoni. And that's what happened. U inti semmej ġo programm ieħor fuq il-Knisja u l-istess l-Knisja. Daw daħlu minn għalihom il-daw bit-tolleranza l-ħmerijiet u hekk. U minn mbagħad kattoliku prattikant illum qed jitlaqgħu. Il-problema. U qed imorru ma' reliġjonijiet oħra Catholics. Il-problema il-problema li dan huwa virus li bħalissa u inkubat f'ħafna nies u ħafna assoċjazzjoni jaqas jafu. Il-Knisja waħda minnhom pereżempju hija inkubatur tal-woke. Mala. Aw Malta, ma forsi jagħmel għalija kna Peppja Zoppard nisu wieħed minnhom jien Andrew Zoppard nisu ieħor. Daw inkubaturi qas jafu li tal-woke. Qas jafu għax. U qed ngħidha biex forsi niċċallenġhom u jirrisponduli. Imma sa noqogħdu nibżgħu nitkellmu semmu n-nies. Dak kull ma jridu jagħmlu jgħidu nisal tiċċuċati kif qed jgħid li dan. Dik li kont ħanejt jien jista' jkun li dawn il-politikanti biex jintu għaxbu għana qegħdin naraw. Għanna semmejta inti Rebecca Buttigieg.
fuq il-programm rajna l-slots. Xaħat ħajammena li taħraq il-ħaxixa biex tarmi. Dawn biex jintu biex jiġdu l-voti. Jew għax huma konvinti. Di tifla, ma tafx. Konvinti. Imma l-Partit Nazzjonalista l-inkubatur ieħor. Dak inkubatur tal-moq Asjaf. Asjaf mux jindonaw, jow mux Ilu mislu akademiġi, għax di ma l-lum ta' Mala, ila il-waw kienu li beda mellu mill-ħajta Berlina ġaqlu sena għamlu. Tafħal meta l-Ingilterra dil-fet l-imperu, sena għamel għadu di toħloq daw il-ħejvinżaw il-Bahamas, l-Ingilterra ħolqot imperu ieħor minn taħt. Meta tilfet l-imperu tagħha, il-komunisti għamlu l-istess ħaġa. Meta tilfu their political strength, għax waqal ħajta Berlin, u spiċċajna l-Russja iktar kapitalista mill-Amerika, ta' għallu sen għamlu għana, sen għamlu. Uħolqu l-waw, kalla bdena dritti ċivili, immorru najdu oil for, xismu oil. Ma Russja memx wok. Iskun li memx waw. Kif tiftaħħal? Ara kemmu ma mill-lar dan nies. Għadċi darba smajt il-Russja li kellhom id-drittijiet. Il-gej, per eżempju, le. Imma l-Europa ra kemm kesksu. Iżgur biex jidajfu l-Europa. Daw dejjem ħadmu u għadhom sissa jaħdmu hekk daw. Polonja pajis konservattiv, imma issa bl-inbidel il-gvern, issa ġajna ħajkonna iktar moviment li iktar policies liberali. Ġeral sawat jgħid. Donald Tusk, per eżempju. Ġeral sawat jgħid fuq il-Polonja, kemm fl-aħħar mill-aħħar. L-Ewropa, minn il-kessera, jena l-lum nejt li ju għed kessel l-Ewropa, għax il-policies ġejjin minn hemm. Il-problema li ju l-Unjoni Ewropea. Għedin, ħakmu kollum kien, u kifet jgħidġar, għal-fodri. L-Ewropa ma l-Amerika, issa, hija problema kbira, ġifiri. Għalix fl-Europa għandek weak leadership tal-bizza. Għasirit nikkommenta. Tal-bizza. Per esempio Macron jinnafda Scholz waqqa l-gvern issandi. Mala, insomma, veġina jellen sejħu elezzjoni u ħajsejħu. Leader ta' ċerta karizma u ta' ċerta skużi fermet se jamelon ju fl-Italja. L-incidentalment kienet l-ewwel leader li kongratulat il-Trump. Mux bil-forsa Jiena ma nafx, jien forsi korreġuni. Tajt li l-wok mu biex komunisti. Jiena korreġuni jak sej u xtejja. Il-komunizmu ktax ħaġa ekonomika. Iva, ma dik il-bicċa xogħol kollha. Planned economies daw l-affarijiet. Inti qed tmur fuq il-bicċa xogħol soċjali. Għalhekk qed ngħidlek jiena, il-Russi, il-komunisti. Il-left, sfortunatament, huwa fuq daw it-tip tal. Imma falla, daw indunaw. L-ekonomija fallew. Daw fallew. Fallew, għala daħlu minn ximkien ieħor. Fallew, mela s-sena għamlu. Unta fa fuq daw l-affarijiet. Dawk l-affarijiet li qatt ma tolleraw fir-Russja, daw. Daw fil-Eastern Bloc, fil-komunizmu, għasma tollerawom, imma xerduwom fl-Europa tal-West. Jafu li taqrida. Biex taqrida. Ma lajtux ħafna jispara. Pizmin il-komunizmu ġiviri, kif jgħid Melki. Ma jekk inti gej. Jitfawk il-ħab. Joħroq. Imma fl-Europa nħorġu jiddefenduhom. Il-komunisti għaliex biex jerru l-Europa. Le għakket jieġri. Memx raġuni għalli raġun. Għalla l-argument illi jekk fi żmien il-komunisti jekk inti gej joqtluk. Illum kif il-wokizmu qiegħed imur mal-komuniżmu. Tettara minn fejn u tettara minn fejn ġejja. Tettara minn fejn ġejja l-ideoloġija, ma inti eqret l-Ewropa b'dak li inti taf li jista' jaqrida. U għakket. Ġifiri daw qed jagħmlu bħal mamlu Stalin u Hitler. Mala. Jaqdu flimkien. Għax importanti ħafna. Importanti ħafna. Naħseb l-Amerika. Naħseb Trump jiena il-main issue li rebaħ biha hija din. L-ġilida. Il-komunizmu. Li hu assolutament kontrija. Iktar l-ekonomija u l-immigrazzjoni. L-immigrazzjoni. Dik ukoll imma skont l-exit polls, l-ekonomija kienet l-iktar importanti. L-inflation, eżatt. Għaxena bdejt dejja t-ġru kol. Ġenu emmek. Emma naħseb mbagħad għandek tal-immigrazzjoni issa tant kemm ħarbet out of control inkluż ġol Ewropa li issa qed terġa' tiġi trend. Li titkellem kontrija. U l-Amerika ma kellhomx triq oħra dak il-miljoni kollha deħlin. Mhux ovvja issa kważi żewġ partiti kienu qalu li isma'
rridu b'xi mod nikkontrollaw. L-Ewropa ara bidluħ xitton issa kif qed jitkellmu. Saftet ilu għalla ħares tgħid kelma kontra l-immigrazzjoni illegali, issa kollha ġo l-Ewropa rridu naraw kif nagħmlu l-borders. Mela sewwa, mela 10 snin ilu minn kien qed jitkellem arrestajtu. Għandhom jgħidu kontra Orban u kontra Mela, l-Orban l-Ewropa. L-istess qasna f'kemm il-miljun qed waħluħda. Mela da qed jgħidlek prattikament lillum tittamel inti għalfejn lilu ma tridux. Ma tridux. Għax ma jgħidx iwa għal kollox, u l-Ewropa jridu. Leaders, ejwa ta' kollox, Brussels. Jida coming back to Trump, naħseb Trump u għal-Messija, għanajlek. Eskolli u għal-Messija, ek ħadejku. Per eżempju, forsi wieħed għax ħafna minn s-nansejna. Sun sewda li kien hemm Biden kien il-President tal-4 snin. Vice President Kamala. Li għandu konnessjoni ma' Malta, Pete Buttigieg jew. Transport Secretary da. Ġifieri responsabbli minn budget ta' naħseb triljuni. Kellhom jupgradejaw il-motorways, il-bridges tal-Amerika kollha. Ma għamel xejda, għax ma semma. Għax da adotta. Falliment totali. U għaf xierba. Sewweċ u għandhom tifel. Għax adotta. Għax koll il-soċjalisti komunisti kollha fuq fl-ajr. Ġifieri naħseb in-nies. Waqaf 4 xhur, inti ara pajjiż bħal Amerika tista' xi kollok ministru jaqaf 4 xhur. Basta bir-rispett kollu. U menu. Naħseb in-nies. Ġifieri daw ħassewhom daw l-affarijiet. Żgur li mhux obvi ħassew. U inti għandek ċertu affarijiet lin-nies. Konċentrana fuq l-aħħar 3 xhur b'Kamala Harris. U le, kienu ilhom ġejjin. U ma kif eżempju tal-approve ir-ratings fl-istati l-exit polls nerġa' ngħidlek. Ma per eżempju strongly disapprove 40% Biden. Jekk ta' għadhom f'daqqa 60%, xi 13% bi strongly approve. Jiena lek qed nistaqsili lek jien onestament meta kien fil-gvern Trump. X'għamel ħażin? X'għamlet Harris fil-gvern? Xejn. Dik kunna. Li ma kellix tagħmel. Kienet flop bħala vice. Imma kienet Aħna lek president ukoll. Aħna lek x'għamlet. Kien hemm konferenza f'università. U kien għalu because you support this genocide. No, it's true what you're saying, it's true. Bħala daqshekk ma' kulħadd, ġifieri di qalet lid-dinja kollha veru l-Iżrael palissa tagħmel ġenoċidju. Di president ta' pajjiż jew viċi president ta' pajjiż. Le, għasta lider. Irresponsabbli, bas qalet. It's true, għaltlu, what all you're saying, it's true. But this is not the time to talk about Sajta Budneja. O Trump hobbu jew obodu. Trump huwa lider. Investigaw għadi. Di beda jgħidla genocide, għaltlu, what you're saying is true, but now this is not the time to talk about these things. You're something on those lines, betu jgħu. U inti għandek ħafna, naħseb, mux naħseb, di naraw Malta. Għandek issues daw l-istess, nerġaw naqgħu fuq il-wok. Li qed idejqu ħafna lin-nies u jibżaw jitkellmu. Allura mbagħad mort tivvota. U dejk, għax inti jew jarrestaw. Silent majority. Jew jarrestaw Foldri. Ftit ilu hawnhekk kien hawn meta kien hawn il-gate. Ħafna qalu l-pols kienu żina. Kien hemm set ta' pols, ngħidlek x'kien jisimhom. Atlas Intel. Preċiżi l-uniku poll li marrilhom ħażin. Ta' Florida qalu Trump plus 7, ġi Trump plus 12. L-oħrajn kollha qatawhom is-seba' li huma. Għax inti għandek hawnhekk jekk tara tiftaħ il-mainstream. U New York Times ħew minn fuq l-leverage tagħhom. Mhux hekk. Ma kinux tajbin. Jekk tiftaħ il-mainstream media. Il-mainstream media. Ejja neħdu ġo pajjiżna, forsi ġo pajjiżna iktar nafu x'qed jiġri. Meta kien hawn dil-euforija kollha ġej il-gay parade tal-Ewropa hawnhekk. X'għamlu? Kienu għaw konna rapportajni, aħna u kol li drag queens ridu għom morru ġo l-iskejja. Għamet furur fuq. Let's go. Il-medja għall-Ibera kolla ħadu s-sajd li favur daw l-affarijiet. Mux Ejwa, ma Times kolla, l-lum kolla. Ma l-lum, essa n-nies id-dar, jena nintaqa ma n-nies bħalma tintaqaw intom. Il-maġġoranza ta' n-nies, inkluż gays serji, għax gay serji, għaw kem tritu kol. Jedu għana ma naqblux ma dal-affarijiet. Essa x'jagħmel imur il-vot dak biex jivvota u jivvota lek bil-kontra mbagħad daw sorpriżi Alla jbierek għax tilfu. Mhux ovvja. Isma' ħanabel naqra x'ismu żgħira. X'ħad tagħmel? Jien nixtieq ngħid għadi. Naqtaw ngħidulhom gays. Daw omosessuali
Jiena onestament. Bil-Malti. Le, mhux għalhekk. Tiddefja. Le, jiena li tgħidilhom gay hija offiża. Għax gay. Gay connotation pozittiv. Le, hija negattiva ħafna, għax il-gay huma sempliċement dik il-komunità li moħħa biss biex tikxef sorma u tilbeż il-ġwienaħ. Jien naf ħafna gay li mhumiex hekk. Dawk huma omosessuali, in-nies serji, daw li għamlu they took over. This is one of those other things. Jekk titoffendihom l-omosessuali, għalija jien, u naħseb nispera xi wħud minnhom jaħsbu jgħidu li għandi raġun. Hekk jieħdu għajdulhom gay. Għax gay ġifieri tfisser edonista. Moħħok biex tiġri u biex. Mela ġejna morna għall-opening ceremony tal-Olimpjadi. Aj ma dar. Mhux hekk, le ekku. Jien naħseb taħseb mela ħallimur l-ura għaxen kalla nitkellmu fuq is-Senat pereżempju. Nitkellmu fuq is-Senat. Mela s-Senat kellu maġġoranza ta' 51-49 favur id-Demokrat. Issa kellek stat bħal West Virginia u Montana dawk kienu ċerti Republican u kienu ċerti li ħejqelbuhom. Imma li huwa interessanti pereżempju li Pennsylvania ħadwulhom ukoll ħadhom ir-Repubblikani. Ohio ħadu żgur, Pennsylvania 99.9% ma ħadu, u f'stati l-oħrajn bħal Wisconsin u Michigan, edin ġifiri literalment ras imbras, ftit qudiem id-demok jista' jinbidel il-riżultat. U anki f'ta' Nevada u f'Arizona ġifiri fej hemmhekk. Ġifieri hemmhekk rajna kien sorpriża din fis-Senat. Dik hija importanti. They didn't see the sign. Dik hija importanti, għax issa jekk Trump għandu maġġoranza daqshekk kbira fis-Senat. Ta' madwar 6 snin. Ta' madwar 6 siġijiet. ħafna ma jistax jopponu, issa. Allora hija l-ewwel l-bidu ħroġ għall-elezzjoni. L-ora alla volja kien hemm gap ġifieri. Le, darbtejn. Xorta toħla l-nej. Ġrat 120 sen ilu meta kien hemm Grover Cleveland. Grover Cleveland. Kien ħareġ darba u darbtejn. Però kif qed ngħidu. U wkoll kellu l-istess dax kien involut f'xi ċertu skandli. Allora isma' mbagħad ħareġ u għamel comeback. Ġifieri hemm parallel mal-istorja tiegħu interessanti. Din mhijiex inti qed mhijiex landslide. Din hija landslide. Kif mhijiex landslide? Kien eskulment. Landslide, ħanajdlek x'inhu landslide. Pereżempju meta Reagan rebaħ il-Walter Mondale fl-1984. Rebaħ l-istati kollha barra wieħed. Dak huwa landslide. Ma kellu rebħa komda. Le, kellu rebħa komda. Rebħa kbira, Le, rebħa komda, Ma mhix landslide. U considering terbaħ dak il-maġġoranza. Considering li kellu l-mit. Għadda Joseph, dik. Le, kaxkar il-mejda. Kellu rebħala Joseph. Kaxkar il-mejda. Dik il-fereda. Kaxkar kollox da. Le, dik ta' Reagan qed ngħidu. Reagan, per eżempju, rebaħ l-istati kollha barra Minnesota li kien home state ta' Walter Mondale u District of Columbia dak dejjem Demokrat 13 electoral votes ġab, l-ħarġa 5-5. U Nixon nagħmel l-istess fis-72 ma' George McGovern. Però naħseb jiena wkoll. Ma jagħmel ta' jien ħafna milli jgħid. Però ma naqbilx li huwa l-iktar importanti naħseb huwa tax cuts. Jiena lejha intelligenti. U tal-immigrazzjoni. U l-gwerra li ħajsolvija fi żmien qasir. X'taħseb fuq di? Taħsbu li solvija ħanek tal-gwerra. Diġà il-bieraħ mela tkellmu il-Hamas qalu aħna ħanieqfu. L-Ukrajna, Russja wkoll qal Putin qal jaħna dialoga miegħu u naħdem u kien hemm x'imkien ieħor. L-Iran. U anke l-Iran. Qalu laħadik. L-Iran. Kif qal salvu. Isma' li utija ketejulek. Imma xbir. Voldri, imma jekk ħadd għażiża. Bħala foreign policy demokrat. Jien ħaneħu wkoll, ħaneħu mbagħad over. Ġifieri mhux qed tistaġbu għax ir-rebħa. Mhux hekk ara. Imma sentni ma ninsewx il-medja kienet qed tgħid Harris. Mela aħna qegħdin nitkellmu ħanejlek, Voldri, llum il-ġurnata li għaddet il-Covid. Kompletament. Li għaddet il-Covid. Fosthom inti ġifieri, permettili. Fosthom inti li Trump u dejjem u underestimated, u ma mmentix. Kelli mbagħad nammetti li kont żbaljat ġifieri. Li dejjem u underestimated. Għax kif qed tgħid is-segreti li ma jitkellmux fil-post. Jien narah, ara qabel ġejt kont qed narah qed jitkellem, mhux meeting, studio ma' erba'. He's a completely different person. Għaddaħu, għandalek il-verità, kont qed nagħmel kafe,
U kif smajt għaddax impersonator tiegħu jgħid jagħmilha tiegħu. Madonna ir-raġuna ta' tisimgħu jitkellem hekk marba minni. Xo jitkellem normali. Kif taraħ fuq il-podju? Jaqleb għajnejha u żejser. Tadda għandna miġnu. Jiena ma kelli grazzja miegħu xejn ta' xejn. Amma U jivvendhom il-ftajjar. Tal-mikrofon ma rajtu, tal-mikrofon ġifieri ftira. Abati ma nafx. Issa ngħidu għastaħer, issa billi ġabba. Ma l-oħra qed tagħmel iktar. Alla nisa jibqu saqajhom l-oħra qed tagħmel iktar ftajjar. Fodri, inti kellek li samma l-ewwel Mario, għandek il-Elon Musk li da fl-aħħar mill-aħħar u l-iktar bnedem senjur tad-dinja kapaċi. Anka dak Rogan. U Joe Rogan, Fodri għandek ċertu level ta' nies. L-oħrajn x'jagħmlu? Min jikxef l-iktar il-wara? Mux diku, mux. Min l-iktar li jgħid ħmerijiet? Ġabu l-Beyoncé u l-oħra. Min fil- kienet taf xejn kella taqra. Taylor. Taylor Swift. Daw fl-aħħar mill-aħħar. Tibda titkellem Itfa l-istilla qoddim. Itfa l-istilla qoddim. U diku. U battalax wara jommi. Naħseb issa dik għax id-dinja dejjem cycle. Fodri kellna numru ta' snin li minu ċuċ fil-verita kienet imexxi. U n-nis issa tinduna r-riżultati, da fl-axħar mill-ħagħad jinduna. Naħseb they overdid it. They overdid it, dik il-kelma. Kollox jgħaddi. Mala. Għax I mean, let's face it, anke dawk il-protesti. Daw they should, daw kien imissom, ikkontrollaw. Mhux qed ngħid ma tagħmilx protesti. U le mala. Imma kien missu sar some kind of. Ma kif qed ikkontroll protesta mhux Jien President tal-Amerika. Ma stanna ma ġifiex tippretendi protesta ma ssirx twaqqafha. Le, mhux hekk qed ngħid. Esma' ħanej. Ma jiena ngħid tista' ġew ikkontrollaw. Trump. Imma meta Trump. Kif ħad ikkontrollu? Ħanadlek sa tażar. Jekk toqgħod tajt l-Iżrael isma' tittara x'tagħmel ta' tinżomm lura. Kif ħad titħolx ikkontrollu? laffa. Mhux permess tal-medja se tikkontrollhom. Jekk inti lill-Iżrael qed pinġieħ bħala l-aggressur, se jiżdiedu dawk. Imma jekk il-Gvern Amerikan jgħidlhom le żomm da mhux billi qed tajdu intom. Daw qed jagħmlu li hemm bżonn jagħmlu. Ma kif ħad ikkontrolla l-protesti? Ma tħallix xi tagħmel għax tikkontrollhom. Permess tal-medja, permess tal. Permezz tal-azzjonijiet tiegħek favur jew kontra dik il-biċċa xogħol. Biex ngħidlek joħorġu l-pulizija Għax tinstama. Le ma ġewx ikkontrolla. Entret tara, u n-nies naħseb jiena anke ndunaw l-erba' snin li kien għamel Trump. Għadu over l-estremisti waqt il-protest. U mala, mhux hemmhekk jiġri. U Derek ċar, flaqatni l-vot ta' żgħażagħ ftit ta' Trump. Mela allura dak kienu nofsu żgħana. Mala x'inhu mhux dejjem jiġri. Nofsu żgħana. Di ħanejlek di fl-erba' snin li għamel Trump qabel President tal-Amerika. Da, apart il-medja kella sehem importanti biex ikissruh da ħin kollu. Għax da, nafu l-Amerika kemm isiru murders, ħin kollu. Ejwa, kull iswed li beda jinqatel, jeħelu. X'għamlu l-Black Lives Matter għamlu ġimgħat. Mela dik mhux kienet. Issa di qed tihom iktar irjeħ, dak li kienu qatlu nsejx jismu kien 4 pulizija. Rodney King, dak kien hemm każ. Imma li ieħor tal-Black Lives Matter. George Floyd, ektar as-sifi tiegħu da voldieri. Kellu s-sifi tiegħu da ektar minn kemm. Inti qed tgħid dak li qatlu l-aħħar hawn Black Lives Matter. Lefsolu għon u qatluh. Kidba kollha dik. Kollha mala x'inhu, kidba kollha dak miskin. Il-pulizija spiċċa l-ħabs. Mala. Għandna ruħ. Let's go. Għal xejda. Għax da fl-axħar mill-axħar da kien kriminal, kellu s-sifi ta' crimes li għamel. La, da għamlulu li għamlulu, da għax kien attakka minna li għamara pregnant. L-axħar kas li għamel. Dak kellu kas ġimma qabel ta' frodi similari. Da li ġara li daħal bħanut u bada ħarġ bi plus follow. Da kif ħareġ dikinar li ġara l-kas. Da tal-ħanut ċempel pulsa għal-mejja, għax da għamlu l-pulsa għadmira, u talbuħ l-identification, da marriċ, un-bad l-ħar rajt filma ta' ġimma qabel li għamel l-istess storja, u skala. Pero l-pulizija mxew skont il-regolamenti tal-pulizija, ġifiri da, jekk nizel fuq koptu fuq spaltu maċjoni, li għalu qatlu. Attualment hija qiegħda fil-manwal tal-pulizija, ħaġa li se jagħmilha. Imma inħbew il-dokumenti, inħbew il-videos. U mala, mux għalek, fodri, fimni. Għalix, għax il-wow culture kienet ma kienet għattiħu over. Umbaħt fi xen Trump kellu l-ekonomija dak iż-żmien kienet tista' tgħid mixja b'mod eċċellenti. U anka l-Ewropa kien hawn il-ġid let's face it fid-dinja. Kien jisu mixja kollox, mhux ħaġi. X'għamlu? Alla jbirek ġiet il-Covid. Ftit xhur qabel l-elezzjoni. Kombinazzjoni, issa jien fil-kombinazzjonijiet ma tantx nemmen. X'għamlu l-iktar ħaġa b'saħħitha li kellu l-ekonomija kisru ilu.
Voldri t-taref imni xogħol ta' jkun hemm affarijiet kbar aħna naraw tagħna Malta. Li Voldri dik imma ifhimni. Tant kemm ikun hemm currents minn taħt għaddejjin l-ispeċi ċertu da ifhimni. Bħal bniedem bħal Trump. ċertu nies l-imdorrin jagħmlu li jridu kollhom kien fid-dinja u dik da jibżaw minnu. Voldri Jiena naħseb dar raġel għandu ego kbir, kif Dam ħafna I don't like the person, ma da tant għandu ego kbir. Da jista' joħraġ jgħid la marattar kif ġiet tismajtu jitkellem because aħna minna l-paċi, aħna minna hekk, aħna jiena għamiltek, jiena għamiltek. Ta' jrid, darba oħra jiena l-Putin għatlu jitlaq u tela, jiena l-daka telgħu semparrakom kissirtom. Basikament, his machine is his ego, dar raġel, I think. Ejja, però. Ma sibx li ħobb l-Amerika, mux għatnajt li le. Però his main drive huwa l-ego. Ejwa, però. Tal-ego. Però t-tnaħi. Sejt il-paċi d-dinja. Ejwa, għassak jena lejja, għat il-paċi d-dinja bizzejed, għassa jgollu ego, ego għalija da. Maċu pint, ma jridx juri li jħorġ taċu ma' Putin, jew, da. L-ego tijaw seħalli jgħataċux ma' Putin. Jħalli jgħataċux ma' Hamas, jew ma' mux jek. Jien naħseb l-dinja d-dijand bnida mekk għanda bżon at this moment in time. U najdlek oħra, najdlek hemm ħaġa li ma tantx issemmi l-Abraham Accords. Dajrit juri l-dinja li waqgħu il-presidenti l-oħrajn, għax dawk għas nisaw kollha, jiena raf għarajn fej wasaltu l-UA għaw l-Arab. U għandu bħal dak issa. Dak li jrid. Jalla l-ġid, jalla jiġu mija bħalu. U d-dinja jispiċċa l-ġid. U għanna bżon l-Ewropa fil-verità leaders għax kif għalġel, il-leadership tal-Ewropa hija tal-biża. Tal-biża. Voldri li kollox għaddej. Ismani. Issa inti. Ma hija riflessjoni tal-Ewropa, aħna mhux l-istess u għed ħalli l-ħor bla. Ent aħna tant kemm għandna fil-femati jgħi politikanti bla cookies. Qabel l-elezzjoni tal-Amerika, intervistawhom il-5 MPs. Iwa Madonna kollha ma Harris daw. Kolla ta' Voldri daw. Għax mhux dokumentati ju. Jena dik li qed bażani li qedtilkom l-ewwel illi qegħdin nimxu lejn il-woke biex aħna nġibuhom inkubaturi. Għax jena konfint 100% li minn dawk il-5 MPs. Hemm almenu tlieta minnhom daw żgur preferaw il-Trump. Ma ħadd ma jgħidha. U jien jinkwitani iktar il-Partit Nazzjonalista. Għax moda. Da suppost ikun mar-Repubblikani. U daw għallaj brek kollha jiftaħru. Inkubatur tal-woke u ma jafx. Il-Knisja hija inkubatur tal-woke u ma tafx. Mhux hekk. Peppi Azzoppardi u inkubatur tal-woke u ma jafx. Prendru Azzoppardi, jox jismu, inkubatur għaw hekk. Jiena wieħed minnhom. Għax jiena blajta din l-istorja ħafna żmien ħobb il-proxmu u li kulħadd għandu jkun l-istess u l-ugwaljanza u l-inklużjoni. Jiena emminta ħafna emminta di. Meta bdejtu mbagħad nagħmel il-plus minus noqgħod naqbik wieħed ta' xuni, ma daw tifottuni. Imbagħad meta għamilt il-1+1 di bdiet għax rajt ismu talk fuq postmodernizm. Bek bdiet l-iskoprejt li għamilt il-link bej komuniżmu u l-woke. Għax hija it's one whole chain. Postmodernizm, allora għandek il-kultura, l-arti, kollox ikisser il-kultura ta' qabel. Mala, mhux hekk. Ewropea, biex nibdew mill-ġdid. Li dejjem hija l-ħolma marxista. X'tissuġġerixxu li jsir bil-woke? Il-woke tiġġielidlu. Kif niġġielidlu? Kif tiġġielidlu il-woke. Il-woke irdu nifhmuha li għalija li huwa virus insidious ħafna. Kif diġat, għaw ħafna li huma inkubaturi tiegħu qasbis jafu, għaliex? Għax dajtek l-impressjoni li qed jagħmellek il-ġid, jagħti l-impressjoni li mħabba ta' bejnietna u li kulħadd ugwal, li kulħadd l-istess, imma mhijiex hekk. Għad il-komunisti dejjem ippritkaw dawn l-affarijiet il-ħadd ieħor. Imma huma qatt m'għamluhom. Għamluhom u kollha senjuri jgħidu. Jiena llum kont dokumentarju llum fuq it-Tadam, fuq il-pejs tat-Tadam. Sawa, mela l-pejs tat-Tadam kien isir l-Italja. L-Italja għaddit illum taf għaliex għandna ħafna migrati llum mill-Afrika, taf għaliex. Għax iċ-Ċina bdiet tagħmel il-pejs ti. U ħafna x'isimhom bdiewa Afrikani spiċċaw bla ġob. Għaliex? Għax iċ-Ċina komunista taħdem bis-slave labor di fabrika tal-militar bis-slave u cheap labor da semma reġun kien kollu Musulman. Daw keċċawhom kollha.
il-Musulmani ċiniżi ta' ġifieri. Lugur, settajt inti. Għandu kun dak li ġabu oħra minn xi ieħor faqar qed taħallsuhom xi 39 cents a day, ma nafx, għalax ġara, da spiċċaw, l-Afrikani, la xogħol. Ġifieri min qed joħloq il-kriżi fid-dinja l-kbira, il-komunisti. Id-darba ċiniżi l-ġilli li baqa. U fuqhom ma japplikawx. Malkim, kif ħanamlu biex daw il-wok jitraznu ħanajtek. Xini? Ħane. Bil-edukazzjoni, bil-tistikxifon? Parti minna. Billi tibbenjom? Le tibbenja. Le biex. Anzi, jena nemmen bil-kontra, li daw t-tikxfilom il-warrani xinuma. Għax ma l-innis unbat jibdaw jirrealizzaw daw xinuma, jgħidu isma, bħalma kien salfu il-lumet jgħidda xil-listja. Vodi dak qabli naf 5 snin ilu kien jisma forsi jgħid Nejt xi ħaġa jiena jgħidha xil-Madonnet jgħidha bħal Hitler u hekk kellhom il-ġurnata. Studja jew fittex, in-nies iridu jfittxu. Toqgħodux tiġu tgergru, jien dejjem hekk ngħidilhom in-nies, ngħidlu jien toqgħodx tiġi tgerger. Għax it-tifel tiegħi tagħmel il-masters. U ħadlu l-ġob wieħed blow level għax jaf il-Ministru. Jien illum ngħidilhom, aħjar għalikom kollu t-tortakom. Toqgħodux tiġu tibku. Għax dik jekk inti m'intix ħadd tiġġieled għal dak li hu tiegħek. Tiġġieled mhux neċessarjament mur tiġġieled kisser. L-edukazzjoni Emma titkellem inti ma jistax ikun ġenitur. Sewwa, għandek ġol iskola tiegħek qed isiru ħnisrijiet. Ma titkellimx, imma xobli jagħmlulu xi ħaġa lit-tifel ta'. Mela oqgħod li t-tifel tiegħek xorta ħajamlulu. U ħajamlu l-kulħadd. U ħanibqgħu sej. U ħajamlulu la jikber. Ġara, taħseb fuq di biċċa xogħol, jisu kollox indika ħnejtu hekk li l-vowk mhux vowk it-telefon elezzjoni. Issa x'taħseb dal-monstru kif ħanikkontrollaw? Ma ġejta biex nitkellem fuq. Le, naf, imma hemm tlelqet l-diskussjoni. Imma tidher li. Imma l-Amerika naħseb parti mit-telfa kienet. Fil-gvernijiet għandhom jagħtu każ x'qed jaħsbu n-nies u jimmoderaw ftit forsi daw il-ħafna libertajiet ċivili, eċċessi li qed isiru jikkontrollaw min-nies ma jriduhom xu ġifieri. Ma kif ħajkontrollaw? Ma nafx, minix qiegħed Perikolużi. Ma ħanażaw issa. Leġislazzjoni tista' tikkontrollhom, leġislazzjoni. Jiena qed immur issa. Ma l-leġislazzjoni pereżempju ma isir bil-maqlub. Żgur. Jekk kiena ngħid xi ħaġa, jien għandi ċans niġi arrestat pereżempju. Żgur mala, mhux għalhekk insidjuża. Anke fuq is-social media. Għalhekk qed insaqsu d-domanda. U dak huwa l-faxxiżmu u n-naziżmu ġdejn għax xi ħadd jitkellem tarresta. Però issa anke daw li huma li qed jippropagaw dit-tip ta' ideoloġija issa qed jelizzaw li hemm backlash kbira kontrihom. Allura issa jqogħdu attenti x'qed jagħmlu. Għax hekk xi ħadd fuq hate speech, se jispiċċaw huma issa. Eżatt. Jispiċċaw minn inti sara xedna. Jiġifieri issa anki huma jqogħdu attenti qed jirrealizzaw. Issa naħseb qed ikun hemm retreat. Jiġifieri u rajni anki f'elezzjonijiet, jiġifieri anki issa gvernijiet mhux se jibqgħu jagħmlu datti. Għax qed jindunaw li daw l-affarijiet mhux popolari. Ġifieri qed niftehmu sew, ġifieri dak li rajna isir ħanejtek fuq il-far-right jew dak maħsubin li kienu far-right li niċċensurawhom, nibbenjawhom. Issa tista' tmullek in-naħa l-oħra qed tistaqsi d-domanda. Allura issa min-naħa l-oħra qegħdin jindunaw. Xi żball għamlu? Issa li issa qed tmur id-dinja kontra tagħhom ħanejtek jew kellha maġġoranza tal-poplu ma kollu. Li kien għall-biża' jiena l-periklu nara. Ma dik tiġi mill-minoritajiet għax inti meta tkun minorità tkun dejjem oppressed għax kien oppressed. Mhux hekk. Imbagħad isek tkun trid mhux tieħu li għandek imma tittam. Opprim minnaħa l-oħra. Payback. Allura il-revenge, allura dawn isiru iktar fimta. U issa di ovvjament issa. U li qed jgħid Ġeraldu u għamennu da bħal ikollok jien naf. Tibqa liġi tal-kanna li għamilna u maġ. Ġifir minna ħal-ardu noqdu attenti issa li ma mux.